Fil-binja tal-Borza ta' Malta ittellet il-5 edizzjoni tal-Konferenza l-Investituri bilan li tassisti lil dawk li jixtru investimenti biex itejbu l-arfin tagħhom fuq prodotti finanzjarji differenti u l-livell ta' riskju marbut magħhom. Da fl-istess waqt li jarfu jażlu minn fost il-bosta prodotti finanzjarji li hawn fis-suq. Il-Ministru għall-Finanzi il-Professur Edward Cicluna innota li hawn mill-inqas 75,000 investitur irreġistrat u għaldastant huwa importanti li jkunu jafu l-affarijiet fl-interess tagħhom f'qasam li kull ma jmur qed jikber u jiżviluppa. Veru jista' jkollhom il-broker, jista' jagħtihom il-parir il-bank, imma fuq kollox l-aħjar li jkunu jafu huma ħalli jinvestuhom u jagħmlu bilanċ bejn ir-riski li dejjem hemm u l-benefiċċji li jieħdu mill-imax jew dividends. Fid-dawl li s-settur tas servizzi finanzjarji huwa kumpless u kontinwament jiżviluppa b'liġijiet u direttivi ġodda, il-Borza ta' Malta qed torganizza diversi korsijiet biex iżomm lill-investituri aġġornati. Korsijiet li jsiru kull ġimgħa fl-istitut li waqfet apposta l-Borza ta' Malta u li għalihom qed jikkonkorru mal-2000 investitur. Dejjem għandek għalliema kwalifikati u jkunu attendewhom sewa bħalma n-numru qegħdin juru. Huwa importanti biex jaġġornaw irwieħhom u skont is-suġġett li jridu jattendu jistgħu jattendu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.